Is-sezzjoni għall-immaniġjar tal-Widien fih dan Parks Malta hija responsabbli għal 143 wied f'pajjiżna u spiss tissieħeb ma' kunsilli lokali, għaqdiet mhux governattivi flimkien ma' diversi entitajiet oħra biex tħares l-ambjent. Fost oħrajn din tneħħi skart tal-kostruzzjoni u tiżgura li tikkontrolla speċi aljeni u invażivi filwaqt li tirrestawra ħitan tas-sejjieħ. B'hekk jiġu preservati d-diversi speċi endemiċi li jqisu lil dawn il-widien bħala darhom u biex jinħoloq aktar għarfien dwar dan tnediet kampanja ta' Tindif tal-Widien. Kien għalhekk li l-Ministru għas-Sostenibilità Mirjam Dalli ħadet sehem fi clean-up fejn fih inġabar ammont ta' skart. Wara li nkunu naddafna dawn il-widien, ser niġu lura biex inħawlu aktar siġar ġodda. U bekk nemmen li nkunu qegħdin nagħmlu pass ieħor u ngħinu biex noħolqu bilanċ tant importanti. Matul din il-kampanja ta' Tindif estensiv huwa ppjanat li jittellaw minn tal-inqas 8 clean-ups f'diversi widien u l-Ministeru qed iħeġġeġ lill-pubbliku biex jagħti s-sehem tiegħu.